Monsignor Mario Grek mux sebqa isqof ta' Djoċesi t'Għawdex kien is-sit one.com.mt li l-erba fil-ħodu zvela din l-aħbar. Monsignor Grek ġim sejjaħ biex ikompli b'ħidmietu f'Ruma fejn se jokkupa l-kariga ta' Segretarju Ġenerali tas-Sinodu tal-Isqfijiet. Monsignor Grek se jieħu din il-kariga f'Ruma flok il-Kardinal Lorenzo Baldisseri. L-erba fil-ħodu Mario Grek laqqa l-kapitlu tal-Katedral t'Għawdex fejn ikkomunika din l-aħbar. Imbagħad kien imiss li jikkomunika mal-kapellani tal-parroċċi f'Għawdex. B'reazzjoni għal din l-aħbar ikkummenta l-Arċisqof Monsignor Charles Scicluna li spjega l-passi li ġejjin ta' Monsignor Grek u flimkien mal-isqof awżiljarju Joseph Gallia Kurmi awguralu. Se jkollhom il-Monsignor Grek bħala amministratur apostoliku jibqa' magħhom sa wissu li ġej. L-appell tiegħi lil kull knisja għax aħna għaddejna minnha wkoll li ikun qed jintgħażel l-isqof tagħha li jitolbu b'mod speċjali bl-intercessjoni tal-Madonna Tapino. Anke l-Prim-Ministru permezz ta' Twitter feraħ lil isqof Grek u saħaq kif miegħu dejjem kellu diskussjoni miftuħa. Mario Grek li llum jgħod 62 sena laħaq isqof l-2005. 14 sena ilu Monsignor Grek kien laħaq flok Nikol Kawki wara li kien kappillan tal-parroċċa ta' Kerċe. Huwa kien ordnat saċerdot f'Mejju tal-1984 u jibqa' mfakkar id-dikjerazzjoni tiegħu magħmula bir-reqqa speċjalment fuq temi soċjali. Min issa l-qudiem tibda l-ħidma biex jinħatar isqof ġdid għad-Djoċesi ta' Għawdex li nfatmet mid-Djoċesi ta' Malta aktar minn seklu nofs ilu. Intant diġà bdew jissemmgħu xi ismijiet biex jieħdu f'idejhom id-Djoċesi ta' Għawdex. Dan l-istazzjon huwa informat li l-Malti, ir-referendum professur Hector Sherry, huwa l-aktar isem favorit li jista' jkun is-suċċessur ta' Monsignor Grek. Huwa l-Papa Franġisku li wara diversi konsultazzjonijiet fosthom mannunzju apostoliku jaħtar l-isqof ġdid ta' Għawdex. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.